Qari mill-ktieb tal-Eżodu. Dan jgħid il-mulej, la taħqarx il-barrani u la taksux, għax intom ukoll kontu barranin fl-art tal-Eġittu. La taħqrux l-armla jew l-iltim, għax jekk taħqruhom u huma jsejħuli, jien żgur nismaħħa l-għajta tagħhom u l-qilla tiegħi tixel. Naqritkom bix-xapla u n-nisa tagħkom jormlu u wliedkom jisfaw il-tiema. Jekk inti tislef lil xi fqir mill-poplu tiegħi, iġġib xruħek miegħu bħal wieħed sellif u teħodlux imax. Jekk il-lajrek toħodlu l-libsa tiegħu bran, agħtijilu lura qabel inżul ix-xemx, għax hu dik biss għandu biex jitatta, dik biss l-għada ta' ġismu, inkella fiex trid jorqod, għax jekk issejjaħli jiena nisimgħu għax jien ħanin. Inħobbok mulej qawwa tiegħi. Inħobbok mulej qawwa tiegħi, il-mulej blata tiegħi, fortizza u ħellis tiegħi. Inħobbok mulej qawwa tiegħi, Alla tiegħi, sur tal-ken tiegħi u tarka tiegħi. Qawwa tas-salvazzjoni tiegħi u ken tiegħi. Insejjaħ lil-mulej li ju ta' min faħru u nkun meħlus mill-ledewwa tiegħi. Inħobbok mulej qawwa tiegħi. Ħaj il-mulej imbiereku il-blata tiegħi. Ikun infaħħar Alla tas-salvazzjoni tiegħi u jkabbar ir-rebħ lis-sultan tiegħu, juri mħabbtu mal-midluk tiegħu. Inħobbok mulej qawwa tiegħi. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Ħuti, intom tafu kif ġibna ruħna meta konna fostkom għal-ġid tagħkom? Intom sirtu tixbħu lilna u l-mulej billi lqajtu l-kelma fost ħafna taħbib bil-ferħ tal-Ispirtu Santu. Hekk intom sirtu mudell għal dawk kollha li jemmnu fil-Maċedonja u l-Akaja. Mhux biss il-kelma tal-mulej ħarġet minn għandkom u xterdet fil-Maċedonja u l-Akaja, imma l-fidi li għandkom falla xterdet ma' kullimkien, b'mod li aħna ma għandna l-fejn ngħidu xejn. Huma stess jgħidu x'laqa kellna għandkom u kif dortu lejn Alla u tlaqtu l-idoli biex taqdu lil Alla ħaj u veru u tistennew ġej mis-sema lill-ibnu li juqajjem mill-imwiet, Ġesu li ħelisna mill-korla li ġejja. Alleluja, alleluja, jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti jgħid il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmru għandu. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, il-Fariżej meta semgħu kif lis-Saduċej kien saddilhom ħalqhom, inġabru madwaru u wieħed minnhom għaref fil-liġi għamillu din il-mistoqsija biex iġarbu. Mgħallem, liema hu l-kmandament il-kbir fil-liġi? Qallu Ġesu, ħobb lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha u b'moħħok kollu. Dan hu l-kmandament il-kbir u l-ewwel wieħed. U t-tieni jixbħu, ħobb il-lajrek bħalek innifsek. Dawn iż-żewġ kmandamenti huma l-qofol tal-liġi kollha u tal-profeti. Dan hu t-30 ħadd ta' matul is-sena. U llum il-Fariżej għadhom qed jipprovaw jaqbdu lil Ġesu f'xi nażba. Din id-darba jittantaw xortihom billi jistaqsuh liema kmandament u l-ikbar wieħed. Ġesu li huwa Alla nnifsu jgħidilna li l-akbar kmandament hu ħobb lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha u b'moħħok kollu. Xi jfisser li tħobb lil Alla b'qalbek, ruħek u moħħok kollu? Ifisser li ħajjitna kollha għandha tkun iffukata fuq Alla, nagħmlu għażliet skont ir-rieda tiegħu. Dan hu diffiċli għax normalment aħna nagħmlu kif jagħmlu l-oħrajn. Normalment naħsbu dwar xi jkun l-aħjar għalina u mhux għall-oħrajn biex fiċ-ċentru ta' ħajjitna jkun hemm Alla, xi drabi jkollna nagħżlu ħwejjeġ ibsin u li jitolbu kuraġġ u sagrifiċċju. Irridu nagħmlu għażliet li jbeduna minn dak kollu li mdorrijin naħsbu li hu l-iktar importanti. Il-flus, l-unur, il-komdità, il-marki għoljin, l-sport u l-ikel, dawn kollha huma affarijiet tajbin, imma l-ewwel irrid jiġi Alla. Nistaqsu lilna nfusna, qed ngħixu tansara? Ġesu jagħtina it-tieni kmandament. Ħobb il-lajrek bħalek innifsek. Dan il-kmandament imur ma' ħobb lill-mulej Alla tiegħek. Jekk inħobbu lil Alla, allura rridu nħobbu wkoll lil dawk kollha li hu ħalaq u ħabb. Nipprovaw inkunu bħal Kristu u dan ifisser inħobbu dak u dawk li hu ħobb. Dejjem ħajkun hemm nies li ma jogħġbunix, jew li jdejquna, jew li ma jimxux sew magħna.
Immux importanti x'naħsbu aħna dwarhom, daqskemm x'jaħseb Alla dwarhom. Alla jħobbhom. Aħna nħobbu lil Alla. U allura irridu nħobbu wkoll lill-oħrajn. Fl-ewwel qari mill-Ktieb tal-Eżodu, Alla lil Lut jgħidulhom kif għandhom jimxu ma' minnu fil-bżonn. Fil-Bibja naraw li Alla jħobb persuni li l-aktar jeħtieġu l-imħabba, bħall-foqra, il-minsijin u l-imwarbin. Min dik il-persuna li inti taf li aktar għandha bżonn ta' mħabba? Aħjar naqbdu u nibdew, għax li nħobbu lil Alla b'qalbna kollha jfisser li nħobbu lill-oħrajn kif iħobbhom hu. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!